Il-karnival jilħaq il-qofol tiegħu illum b'ħafna tfal żgħażagħ u anki kbar jiġu lejn il-Belt Valletta biex ikawtu dawn il-jiem tal-karnival. Ix-xita u l-kesħa tidher li mhix ħataqta' qalb il-Maltin biex jiġu hawnhekk u jiddevertu f'dawn iż-żminijiet tal-karnival. Kmieni wara nofsinhar id-defilé tal-karrijiet tal-karnival tħassar hekk kif il-kundizzjonijiet tat-temp baqgħu ħżiena. Wara ħafna xogħol mid-dilettanti tal-karnival, id-defilé tradizzjonali għal darb'oħra ma sarx wara li tul il-jum tas-sibt il-karrijiet ma ħarġux lanqas biex ma jirriskjawx aktar ħsarat minħabba l-kundizzjoni tat-temp u anki għax kienu għadhom qed jirkupraw mill-ħsarat li ġarbu l-ġimgħa. Jum li fih għamlet ħafna xita u anki rieħ. Minkejja d-diżappunt tad-dilettanti u ta' ħafna Maltin li għandhom għal qalbhom ir-renju tal-bluha, tal-inqas il-ħadd filgħodu qabel tħassar il-karnival kull min kien preżenti xorta gawda l-ftit ħin il-karrijiet ikkuluriti, kostumi sbieħ buħut oriġinali u differenti u boħrajn iktar tradizzjonali li l-kol żewqu l-fosos fil-Furjana. Bla dubju l-karnival inissel l-aktar eċitament fit-tfal iż-żgħar. X'jidrilhom l-aktar mill-karnival? L-ewwel darba li lbist ta' clown inti? Le, tieni darba li lbist. Għax is-sena li għaddit lbist l-istess għal nħobb il-clowns. Tħobb tkun ta' clown fil-karnival? Kemm għandek żmien inti? Għandi 9 snin jiena. U dejjem tiġi l-karnival? Dejjem, qatt ma nitlef sena. Xi lbist intillu? Rapunzel. L-ewwel darba li lbist Rapunzel? Sena l-oħra wkoll. Għal qalbek mela Rapunzel. Għal qalbi ħafna u Karnival tħobbu ħafna inti? ħafna ġili kont kbej tal-karnival. Ta' Pulizija Taljana. U jien ta' Spanjola. Kull sena tiġu l-karnival intom? Ija. Joġobkom ħafna nimmaġinu x'le. U l-ġenituri kif iħarsu lejn dan iż-żmien? ħafna jaffettwaw ħafna, minn sena l-sena jaffettwaw. Il-kanati ta' television jaffettwaw żgur. Kif jispiċċa l-miliet ngħid għalija dar kbir ikun diġà issa karnivali miss, issa karnival. Jibdew nasaw it-tfal jaffettwahom ħafna. Ikunu preparati se jilbsu kull sena. Hekk, jieħdu pjaċir toħroġu ma volja jkun pereżempju x-xita jew hekk ikunu jridu xorta jmorru. It-temp jidher li ma qatax qalb lil dan ir-raġel milli jiġi man-neputijiet tiegħu biex igawdi mill-ispettaklu tal-karnival. Kull sena niġu. Hawnhekk il-belt, dakin il-belt dejjem tħanna. U l-kesħa taħseb li taqta' qalb it-tfal jew? Xejn qaskas. Laqwa li tilqu l-barra dawk, kesħa u mhijiex basta barra. Waħda mill-attrazzjonijiet ewlenin fil-karnival huwa sfin b'kostumi bilwin differenti. Iż-żeffina ma' One News tqarru li dan it-temp qed iħassar is-sagrifiċċju kollu li jkunu għamlu matul is-sena. Nisimgħu il-temp forsi permettu wkoll forsi nistgħu resuħ naħra minn frad ħalli nkunu nistgħu naħdmu aħjar u naħdu iktar gost ukoll. Nistennew li t-temp jippermetti. It-tbassir tat-temp qed jindika li l-kundizzjonijiet tat-temp fil-jiem li ġejjin ser ikomplu sejrin għall-ar. Iżda wieħed jittama li tal-inqas it-tnejn u tlieta kulħadd ikun jista' jgawdi l-aħħar sigħat ta' dan ir-renju tal-bluha.